Raġel ta' 38 sena minn Santa Venera mistenni jitressaq il-qorti mixli għal darb'oħra bl-attentat taqtil ta' sieħba tiegħu, mara ta' 50 sena mis-Swieqi. Dan wara li allegatament l-erba' filgħodu attakka b'diversi daqqiet ta' turnavit u tefalla laċtu fuq wiċċa wara argument li nqala bejniethom f'karozza li kienet ipparkjata fil-Marsa. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li r-raġel Noel Kallija darab gravi li l-infermiera Jacqueline De Pasquale fatt ta' ċirkostanzi oħrajn fil-passat u mhux l-ewwel darba li l-mara spiċċat f'ħalq il-mewt. F'April ta' 6 snin ilu Kallija tressaq il-qorti mixli li prova joqtol b'daqqiet ta' sikkina fiż-żona magħrufa bħala Tawit is-Sewda f'Ħal Qormi u kien ġie mixli li ta' xejn inqas minn 12-il daqqa ta' sikkina. Il-mara li dakinhar kellha 44 sena kienet se twassal lil Kallija Ħal Qormi meta xi raġuni beda jaggredija b'sikkina. Bħalma seħħ l-erba' li għadda fi Trejqet Iżward fil-Marsa, dakinhar il-mara li hija om ta' żewġ titfal spiċċat fadira demm tokroblu ġieħ sa ma ġiet l-ambulanza u ħaditha l-Isptar Mater Dei waqt li Kallija ħarab minn fuq il-post u beda jeddet li jagħmel suwiċidju war li tela ma' blokka ta' appartamenti f'Ħal Qormi u qatt għal 5 sigħat sħaħ bil-qeda fuq arblu sakemm il-Maġistrat tal-Għassa konvinċih jagħtililu nnifsu lill-Pulizija. Il-Maġistrat Doreen Clark qed tmexxi l-inkjesta dwar il-każ fil-Marsa.